Il-pubbliku jista' jgħix mill-ġdid id-90 sena ta' servizz li offrit sissa lil pajjiżna il-birrerija ta' Farsins. Dan hekk kif il-kumpanija fetħet wirja ġdida fil-faċilitajiet tagħha fl-Imrieħel. Farsins bdiet minn binja ferm iżgħar fl-1928 fil-Ħamrun, minn fejn bdiet tiġi prodotta wkoll l-ewwel birra Maltija il-Farsins Pale Ale fit-19 ta' April tal-1928. Minn dakinhar il-kumpanija evolviet tant li kien hemm bżonn faċilitajiet ferm ikbar imxiet tal-Imrieħel u lum il-ġurnata saħansitra timpjega ma' 800 ħaddiem assistiti mill-aħħar teknoloġija. Taħt it-tmexxija taċ-chairman tal-grupp Farsins, Louis A. Farrugia, Farsins fl-aħħar 10 snin investiet mal-100 miljun euro biex issa għaddejja wkoll bi proġett li se jara l-parti l-antika tiġi riabilitata u tinqaleb f'ċentru għal viżitaturi u mużew kif ukoll spazju miftuħ, faċilitajiet ġodda għal ħaddiema kif ukoll spazju għal iktar ħwienet tal-kumpanija. Il-wirja nfetħet it-tlieta fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat u għandha lan li turi mhux biss il-passat umli imma glorjuż ta' Farsins iżda wkoll il-viżjoni tal-grupp li Farsins issir kumpanija reġjonali fil-Mediterran.